Senjuri, l-wara nofsinhar tajjeb lil kulħadd u grazzi tal-naqtu magħna din ix-xandira speċjali kif matul dawn il-jiem bejn illum u s-sibt il-poplu Malti se jkun qed l-aħħar tislima lill-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona li miet fl-umur ta' 79 sena. Fil-fatt il-funeral se jsir is-sibt illi ġej, però minn hawn ftit tal-ħin ieħor il-kortejo funebri se jkun titlaq mill-isptar Mater Dei u mbagħad jasal propju fil-kapitali biex hemmhekk għandu diversi waqfiet fosthom quddiem il-Bażilika Minuri ta' Sitna Marija ta' Porto Salvo u ta' San Dominku, eventwalment imbagħad jasal fil-konkatedral ta' San Ġwan fejn se jkun espost għal qima tal-pubbliku llum bejn il-5:30 u 8:30 filgħaxija għada il-ġurnata kollha imbagħad is-sibt kif edna il-funeral. Se jkunu tinwaslulkom diversi kollegamenti diretti kemm minn quddiem l-isptar Mater Dei kif ukoll mill-Belt Valletta minn diversi bnadi, id-diskussjoni wkoll fl-istudios ma' diversi mistiedna. Fil-fatt nixtieq illi nintroduċi l-ewwel żewġ mistiedna li għandna għal matul din ix-xandira speċjali. Wieħed ħadem mill-qrib sew l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona li ieħor jafu sew. Alfred Grixti Dun Jimmy Bonnici, rettur tal-Arċisqof tal-Seminarju tal-Arċisqof, grazzi ħafna tal-li sibtu ħin u naqgħu magħna għal din ix-xandira diretta. Xtaqt nibda sabiex nieħu ftit kummenti introduttorji tagħkom għalikom. Min huwa l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona? Kalija eventwalment sar ħabib għaliex il-Ministeru l-ħidma flimkien ma kienx biss ta' ħidma ma fil-verità tiltaqa' ma' qalb ta' missier. Ma mbagħad ukoll huwa modell għalija ta' saċerdot li verament iħobb u jħalli l-imħabba tmexxi il-relazzjonijiet u l-għażliet li jagħmel. Allura ħabib u modell ta' assis li jħobb. Alfred. Jiena niddeskrivih bħala missier spiritwali. Aħna nafuh anke di familja, ġifieri l-familja tal-mama tiegħi Alla jaħfrilha u tiegħu kienu ġirien u ħbieb, speċjalment u il-ħulmami tsejju Franki Boċ li huwa Ġiżwita kien jgħidlu sieħbi u kienu qrib sewwa u bqajna. Mbagħad ovvjament meta tkun mitħla tad-Dominikani kif jien issir tafu aħjar. Imma dejjem kien dak il-qassis, dak il-patri twajjeb li għandu kelma taġi tal-kulħadd, tal-kull min jiltaqa' miegħu. Fil-fatt, ma nafx jekk nistgħux ninaqdu b'mod dirett issa mal-kollega Antea Kakija li kif edna tinsab barra l-isptar Mater Dei minn hemmhekk minn hawn ftit tal-ħin ieħor se jkun jitlaq dan il-kortejo funebri. Il-kortejo funebri li kif edna eventwalment jasal fil-Konkatedral ta' San Ġwan fejn hemmhekk se jkun espost għal qima tal-pubbliku propju fl-oratorju. Antea, nsellimlek. Nsellim lek li u nsellem li telespettaturi. Iva, illum qegħdin hawnhekk quddiem il-Kamra Mortwarja fejn se jibda l-programm uffiċjali tal-funeral tal-Arċisqof Emeritu Monsinjur Pawlu Cremona. Qegħdin hawnhekk quddiem l-Isptar Mater Dei il-post fejn kien qiegħed jingħata l-kura fejn qabel ma ħalla din id-dinja. Monsinjur l-Arċisqof Emeritu Monsinjur Pawlu Cremona ħalla din id-dinja ta' 79 sena kmieni it-tlieta filgħodu. Minn hawnhekk jiskatta l-proċess biex jibda dak li jissejjaħ il-kortejo funebri fejn il-ħers segwit mill-membri tal-familja tiegħu se jmorru il-Belt Valletta fejn se jkun hemm żewġ waqfiet fil-Knisja tad-Dominikani kif ukoll fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Riċentament, Monsinjur Grek kien rikoverat fl-Isptar Mater Dei fejn fil-11 ta' Marzu stess kiteb fil-paġna tiegħu ta' Facebook meta qal li kien għadu kif ħareġ mill-kura li kien qiegħed jingħata fl-Isptar Mater Dei fejn imbagħad mar fid-dar tal-kleru fejn kien qed jirresjedi iktar riċenti, però sfortunatament kellu jerġa' jiddaħħal għall-kura l-isptar stess. Imma fl-aħħar jiem ta' ħajtu Monsinjur Grek Cremona baqa jinsisti fuq l-importanza li tingħata l-kura lil morda fejn l-Arċisqof Charles Scicluna stess qal il-TVM News li żaru l-ħadd li għadda li kif jexed il-karattru tiegħu stess minkejja d-batija li kien qiegħed jgħaddi minnha xorta waħda baqa jipprova jieħu interess f'dak ta' madwaru u anka jekk huwa kien għaddej minn sofferenza xorta waħda
baqa mod pozittiv fejn la Gerger la insista fuq id-batija tiegħu. Sal-aħħar nifs anka ħaddiema li tkellmu ma' TVM News Street Movement ilu għalilna kemm kien bniedem umli li minkejja dak li kien għaddej minnu xorta baqgħet għatu importanza lil persuni mord oħra. Dak propjament kien xhieda tal-karattru tiegħu ta' Monsinjur Cremona kif kulħadd jaf fuq il-karattru tiegħu stess. Dak kollox minn hawn mill-Isptar Mater Dei ngħaddu lura miegħek Liam. Grazzi Antija ta' dak il-kollegament dirett, hemmhekk minn bis-swit is-sala mortwarja viċin l-Isptar Mater Dei fil-fatt spikkaw ukoll elementi li smajna l-Arċisqof il-bieraħ propju fl-aħbarijiet ta' TVM News jitkellem fuq il-legat illi se jħalli l-Arċisqof Emeritu Cremona, però anke minn diversi intervisti li aktar tard matul dan il-programm għandna intervista fost l-oħrajn man neputi tiegħu illi tkellem dwar is-sens li minkejja li kien għaddej minn dbatija kbira dik it-bissima li naħseb taraf kull ritratt illi kull fotografu rnexxielu jaqbad tal-Arċisqof Emeritu dik it-bissima tispikka anke f'dawn il-mumenti li tinsemmu ta' dbatija. Father Jimmy ma nafx naturalment li anke f'dawn l-aħħar mumenti inti kellek l-opportunità taqsam miegħu din id-dbatija li ġar tul dawn l-aħħar snin tista' tgħid. Net interessanti dak li wieħed jirrileva għaliex meta inti fid-dibatija tendenza naturalment huwa li inti tkun qed tħossha u iktar faċli wieħed jingħalaq fih innifsu. Il-fatt li l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona baqa anke b'dik il-ħarsa l-barra, ħarsa ta' ġentilezza, b'interess f'min jiġi quddiem u anke fil-persuni kollegati magħhom. Nafżortu l-isptar mhux biss l-interess fija ma wkoll fis-seminarju, fis-seminaristi, f'xi nies li nafu. Dik ġejja minn ħajja twila ta' profondità, ta' talb u ta' qalb li verament interessa ruħha mill-oħrajn, mhux faċċa ta' mtax kif jisu għal ftit. Il-profondità li tissemmi u student tal-filosofija u teoloġija interessanti ħafna wkoll it-teżi illi kien għamel fuq il-paċi riflessa anke f'idmet Papa Ġwanni 23 suġġett li anke fil-ġranet qed ngħixu llum kemm huwa relevanti il-paċi. Fil-fatt ngħid il-verità dor daqsxejn lejha anke f'dawn il-ġranet għaliex hu kien għamel dal-istudju fil-fatt dettaljat fuq il-konċett tal-paċi f'Pacem in Terris ta' Ġwanni 23 u naturalment bena fuq dawk l-erba' pilastri biex inti jkollok il-paċi li mhux biss tixtieqha trid imma jrid ikollok il-libertà, jrid ikollok is-sens ta' ġustizzja, jrid ikollok l-imħabba u jkollok ukoll is-sens ta' verità. U tinduna kif dawn l-erba' li l-Arċisqof Cremona kien studjahom anke fil-ħajja mhux biss fil-kidba, tinduna kemm huma attwali jiena jekk noħdu l-verità biss f'dinja polarizzata, fake news, tinduna li l-ewwel ħaġa li tbagħti meta jkollok gwerra hija l-verità. U biex tibnija trid ikollok din id-determinazzjoni u fih kont tħossa li qed hemmhekk, jiġifieri qatt ma tiltaqa' miegħu tħoss jiena ftit jilgħabni biex nuża kelma daqsxejn goffa, dik qatt ma ħadħossha fih, għalmenu qatt ma ħassejtha u dik hija għażla determinata li jgħixha. Fil-fatt hawnhekk qed naraw issa minn hawn ftit tal-mumenti oħra tluq tal-korteo funebri tal-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona jibda mill-Isptar Mater Dei għall-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. L-korteo se jitmexxa minn Patri Michael Camilleri, il-kappellan tal-parroċċa ta' San Dominku il-Belt Valletta. Wara il-wasla tal-korteo funebri kif qedna fl-oratorju tal-Konkatedral ta' San Ġwan, l-Arċisqof Charles J. Scicluna se jmexxi l-għasar tal-mejtin li jibda għal madwar fil-5 ta' filgħaxija. Il-katavru tal-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona se jkun espost tal-qima tal-pubbliku sa 8:30 ta' filgħaxija imbagħad għada il-ġurnata sħiħa qabel il-funeral is-Sibt, l-aħħar tislima lill-Arċisqof Pawlu Cremona. Alfred, il-paċi, suġġett li tista' tgħid tiddomina l-aħbarijiet internazzjonali kien ta' interess ukoll il-bieraħ fejn it-teżi li kien għamel u li qed niddiskutu issa reġgħet ingħatat tista' tgħid dawl ġdid. U kien devotissimu ta' San Ġwanni 23. Fil-fatt għandu l-alba tiegħu. U għaneddot forsi mhux tant magħruf. Dik l-alba selfet il-diversi nies li kienu morda l-isptar. U trid tara l-kuntest
illi fih għex il-novizzjat tiegħu u sakemm għaddes għax dik ġifieri sakemm kellu l-ordinazzjoni presbiterali. Dak kien iż-żmien tal-konċilju sajna m'iniex espert, ġifieri mhux qed nippretendi li jien espert. Imma meta nitkellem miegħu, meta nitkellem ma' sieħbu ieħor, l-Arċisqof Emeritus George Frendo, jgħidu li dak iż-żmien fl-istudentat kien qisu laboratorju fejn janalizzaw id-dokumenti li ħirġin mill-konċilju. Ġifieri jekk taqra biografiji ta' Ġwanni 23 u ta' Pawlu 6 ta' Hebelwaite, dak l-arja friska li daħlu fil-Knisja li kien hemm bżonna ħafna, Ġwanni 23 kien jsejjaħlu l-aġġornamento. Dana mhux bħal speċjali ma kienx ħaġa distanti. Assolutament ma kienx ħaġa distanti, kienu qed japplikawha u jippruvaw japplikawha anke fl-istudji tagħhom u fil-ħajja reliġjuża tagħhom. Tinsiex fost in-nies illi kien hemm jgħidulhom peritus, ġifieri kienu l-experts illi ma kienux isfijiet għax il-konċilju huwa bażikament laqa ġenerali tal-isfijiet kollha. Però kull isqof seta' jinnomina espert teoloġiku biex jassistih. U kien hemm diversi Dominikani, pereżempju l-famuż Yves Congar, li Patri George l-isqof Frendo dejjem jirreferi għalih. Ma allura kienu qegħdin jaqbdu dak it-talim kollu illi ħireġ mill-konċilju u jippruvaw jifhmuh u japplikawh. U ovvjament fuq l-iskala internazzjonali kien il-qofol tal-gwerra l-birda, ġifieri Patri Pawl kien daħal il-kunvent il-frażi li jużaw huma fin-1963. Fin-1963 kellek il-kriżi tal-missili ta' Kuba. Ġifieri jekk qatt kien hemm periklu illi niġu qrib gwerra nukleari oħra dak kien, issa ħafna drabi ngħidu dika x'solvija. Rebaħa Kennedy u hekk il-quid pro quo kienet illi r-Russja rebħet illi jitneħħu il-missili nukleari mit-Turkija li huwa bipu għadba mar-Russja u ma jneħħu ta' Kuba. U ġibna l-paċi, imma kif kien qed jgħid Father Jimmy, dik mhux paċi vera. U iva fil-gwerra l-ewwel vittma hija l-verità. Jiġifieri qed narawha bħalissa meta faqqat il-gwerra u l-invażjoni Russja, kont qed ngħid imma qed nippruvaw nifhmu minn fejn ġejjin daw u jgħidulek it's not whataboutism. Għaliex lek naqra mis-suġġett, imma ma relevanti x-suġġett tal-paċi huwa rifless ukoll fil-biċċa xogħol filosofika u l-istudju li wettaq propju bħala student, però xtaqt ukoll nistaqsik bħala kważi 8 snin li serva bħala kap tal-Knisja Maltija, l-irwol tiegħu kif kien rifless anke il-formazzjoni Dominikana? Ifimni, l-għażla tiegħu ħanibdew. Ma niżlitx tajjeb ma' ħafna elementi fil-Knisja, fil-Knisja tradizzjonali, ġifieri tal-kleru tradizzjonali. Għalxiex? Il-fatt li kien patri. Nafu l-annunzju ta' dak iż-żmien għan-nomina għallu tiġix bl-abitu Dominikan ħalli ma jaħdux qata daw. Jien kont preżenti fil-daka u stajt tħoss li kien hemm ċertu elementi, ċertu individwi li patri għamlu. Kien hemm ma ngħid sezzjoni tal-kleru dioċesan, però kien hemm uħud minnhom illi ma ċċettawx. Però hu rebaħ ħafna over
Għalfej, għax huwa bniedem autentiku, huwa bniedem li jgħix il-verità bla fanfarunati, ġifieri, u naħseb għamel għażliet tajbin jekk aħna insemmi wieħed u ħansemmih fit-tajjeb. Il-Dum Martin Mikallef, il-direttur tad-Dar tal-Providenza. U għażlu, ġifieri u ġab il-Monsinjur Lawrence Nsejġ Kunju Gatt kanċiller il-Kurja u Father Martin talbu biex imexxi li għaddu jagħmel illum kulħadd jaf ir-riżultati li qed. Ġifieri anka pereżempju kien hemm min ikkritikah laqqas kappillani ma kapaċi jażel, ħansemmilek tnejn. Dum Mark Andre ta' Raħaġdejt, Kristure, u Dun Robin l-arċipret tal-Isla. Maħbubin minn nies, Dum Mark Andre għandu l-preġu li dik il-pika li kien hemm bejn iż-żewġ każini tal-banda ġewwa Raħaġdejt solva l-kwistjoni, jagħmel ħafna xogħol pastorali anke maż-żgħażagħ minn wara l-kwintil ma jidirx, u mbagħad ikollok xi ħaġa spinjata fil-medja bħalma kienet dik il-xismu tal-kafeterja, ġifieri li tagħti stampa totalment żbaljata tal-ħidma ta' dak li jkun. By the way, hemm kafeterja fuq il-Vatikan, ġifieri no big deal. Dun Robin naħdem ħafna miegħu fil-qasam soċjali, jien għandu parroċċa aging, tradizzjoni qawwija anke minħabba r-Redentur, però l-ammont ta' xogħol u kif juża il-proprjetajiet anka biex ikollu fejn laqqas żgħażagħ, pereżempju daħħal. U dejjem ikellimni fuq każijiet soċjali, għandna anke ċertu ftehimiet soċjali miegħu. Qed issemmi l-parroċċi, niftakar ukoll li l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona kien jagħmel diversi żjarat ġol parroċċi. Vista pastorali. Tista' tgħid li l-visti kienu xi ħaġa normalissima mill-qadi tal-irwol tiegħu. Kif tispjegaw dan il-mezz fejn kien iħoss li għandu jibqa' jiltaqa' man-nies tista' tgħid ta' kuljum? Leonet u kien kappillan għal darbtejn, mhux hekk, waħda gwarda manġa u ieħor l-oħra taslima, u kienet xi ħaġa qalbu ħafna, jiġifieri da l-aspett fih li huwa qassis u li huwa raj u li fittex li jkun viċin tan-nies, u mhux biss viċin bħala preżenza, ma anke mod affettiv u li jisma' minn barra li kien kappillan għal darbtejn, kien ukoll direttur spiritwali ta' ħafna nies madwar qrib. U allura din l-għażla tal-visti pastorali li hija tradizzjoni twila fil-Knisja u wkoll għażel li jwettaqa bil-mod tiegħu, ġifier m'hemmx mod wieħed kif wieħed iwettaqa, ma għażel li jagħmilha anke b'mod intens, jiġifieri pjuttost ir-ritmu li kien idaħħal anke f'dawn il-laqat u jiltaqa' ma' diversi kummissjonijiet fil-parroċċa kienet pjuttost intensa, kważi f'ċertu sens draining għaliex Veru. l-ammont ta' impenji. Imma kienet din il-xewqa tiegħu li jkun viċin u fil-konkret, jiġifieri mhux isu minn distanza jew diskorsi mill-bot jew policies mill-bot, imma li jiddialoga u minn hemmhekk ix-xewqa tiegħu li jinkoraġġixxi biex dak li jkun jieħu ir-responsabilità, jiġifieri mhux tip ta' leadership minn fuq u mill-bot, imma li jinkoraġġixxi biex kull parroċċa mbagħad tieħu l-ownership tagħha. Naħseb li dik hija xi ħaġa importanti ħafna. U fil-fatt hemmhekk qed jimxi fuq il-passi tal-Papa Bono, ta' Papa Gianni. Il għaliex wieħed mill-Papa Ġwanni 23 l-ewwel inkarigu li kellu kien segretarju tal-Isqof ta' Bergamo. U daka kien għamel vista pastorali fid-dioċesi ta' Bergamo li hija dioċesi ħafna ikbar minn ta' Malta, bi knejjes sparpaljati f'dawk iż-żoni montanjużi. U żamm diarju mbagħad ippubblikaħ bħala ktib jidher li my bishop kien jismu, il-Mio Vescovo. U ovvjament ħa il-modell ta' x'għandha tkun vista pastorali li inti l-isqof ma jibqax dik kont se ngħidha wkoll qabel li illi hu mbagħad pereżempju anke ma marx jgħix f'palazz imma f'komunità żgħira li ħoloq
ta' saċerdoti oħra dioċezani. Kellem man neputi tal-Arċisqof Emeritu Marco Cremona li qasam magħna fatti kurjużi li forsi ngħid għalija ftit kont smajt dwarhom fosthom l-imħabba tiegħu lejn il-comics kif ukoll qasam magħna l-aħħar momenti li kellu xorti jkun anke iżuru l-istarejja nsegwu partijiet minn din l-intervista li mbagħad tixxandar ukoll fl-aħbarijiet tal-lejla ta' 8. Qed ninnota illi minflok in-nies in ġenerali qed jibku it-telf tiegħu qed narhom jiċċelebraw il-ħajja tiegħu. Ġifieri jekk niftaħ il-Facebook, speċi ritratti ta' nies komuni illi forsi xi darba ltaqgħu miegħu, illi kellhom daqsxejn konverzazzjoni, forsi arraw miegħu. U anke r-ritratt mhuwiex l-enfasi mhuwiex il-background, mhux speċi jiena kont ma' dal-persuna kont il-Hawaii, ġifieri l-enfasi huwa aħna konna f'dal post fantastiku flimkien, imma sempliċement li taqgħu ma' dil-persuna. Issa jiena bħala neputi tiegħu, ovvjament jiena kbirt miegħu l-iktar gawdajnieh l-iktar qabel ma sar Arċisqof. Għax ovvjament imbagħad bl-impenji ta' Arċisqof il-kuntatt naqas daqsxejn għax kien impenjat ħafna. Imma t-tifkiri tiegħu huma nar taħat normalment illi missieri kien imur jiġbru minn San Domenico Rabat għax anke l-Pol qatt ma kien isuq. Issa jista' jkun anke r-raġuni fejn ma kien isuq, mhux għax ma kienx kapaċi jitgħallem isuq. Jista' jkun illi forsi kien ifittex il-kuntatt illi xi ħadd taħlift, ġifieri hemm dak il-kuntatt personali ma' dak li jkun, jew forsi fuq tal-linja u speċi jitkellem ma' dak li jkun. Niftakru nilagħbu l-futbol flimkien, kien jilgħab. Meta sar patri ma naħsibx li kien jilgħab daqs meta kien ġuvni ma kien jilgħab. Water polo kien jieħu pixir jom. U niftakar il-ħadd ukoll, ġifieri kien jaqra l-comics. Il-Bino u d-Dandy u l-Bizer. Fil-fatt issa li kien marit, mort għamil daqsxejn riċerk biex nara kien sibx dat tip ta' comics u li huma collectibles u għaddejtlu ma nafx hekk romx. Għalli li qara uħud minnhom. Imma ġifieri anke dik interessanti li persuna daqstant intellettwali speċi kien jistrieħ biex jara l-comics essenzjalment ta' tfal. Jiena ovvjament kien marit, jien naħseb ukoll naħseb kien hemm ġiex affarijiet li waslu li fiżikament imur lura. 6 snilu kważi eżatt bħallum mit-missieri li jiġi ħuħ il-kbir. U dik naħseb ħadha bi kbira. Ġifieri naħseb saħħtu marret lura minn hemmhekk. U mbagħad ukoll il-COVID manage għax meta kellu bżonn jagħmel physiotherapy, speċi daw sessions kważi waqfu għal xejn, u minn hemmhekk ma tantx kien mobbli. U fil-fatt qisu naħseb ilu minn Diċembru l-għada tal-miliet li kien ġo sodda Mater Dei u literalment ġo sodda l-ħin kollu. Issa, f'dik is-sitwazzjoni normalment tistenna li meta tmur tara persuna f'dik il-kondizzjoni, speċi jkun irrabjat, forsi qed jeqret bluġieħ, imma ma nafx ħaġa fantastika. Illi tmur hemmhekk titkellem ma' del persuna u kważi it's a pleasure għax ċajtir, bitbissima, rit ta' xej. U konna nitkellmu mhux fuq l-uġieħ u fuq il-mart, konna nitkellmu fuq jistaqsin it-tfal kif sejrin, current affairs, forsi daqsxejn futbol. Jiena li dik hija fantastika. Ma nistax nimmaġina jiena nkun f'dik is-sitwazzjoni u ma nkunx irrabjat man-ners u irrabjat ma' kollox. Assolutament meraviljuża. Il-bieraħ kien bżonn jiena u tfal immorru nixtru xi ħwejjeġ ta' malajr tal-funeral, konna ta' Slima. U kien kappellan ta' Slima. U tħallna daqsxejn il-Knisja biex anki li tfar narfuhom li kien kappellan hemmhekk u għadna daqsxejn ta' talba. Mbagħad iddiskutejna ħajtu u ħarġa li ħarġet f'diskussjoni ma' tfal kienet li qatt ma rajnih irrabjat. Ġifieri konsensus ġenerali illi t-tifkira tagħna tanki l-Pol hija li tal-persuna qatt ma rajnih irrabjat. Jiena dik hija fantastika. Għax anke mbagħad bħala ċajta dort fuq it-tfal. Għattilhom bħali. U ħarsu lejn xulxin daħqu. Ġifieri naħseb li kbar tal-ima hija illi kien jidher li kien persuna ferħan.
Ġviri, ferħan ħajtu kollha, dik bissima ma tistax, you cannot fake it. Ġviri kien persuna ferħan, u ferħan xi ħobb il-ħaddieħor. Hemmhekk tana mappa wkoll mhux biss tal-valuri li ħalla fih iżda anke tal-aħħar mumenti u fatt interessanti anke kurjużi dwar x'kien iħobb jagħmel fil-ħin liberu tiegħu, però jispikka wkoll dak l-element kif qed jitkellem hemmhekk in-neputi tiegħu l-imħabba li kellu lejn kulħadd, l-imħabba li kienet tissupera kollox anke dbatija kbira illi kien għaddej minna. Alfred, m'għandix dubju li dawn huma elementi li inti stajt tara u tinnota mill-qrib. Jiena mort naraħ għal darba darbtej l-isptar nikkonferma. Ġifieri ma jgergirx, jistaqsik għal tal-familja, jaqbad kien luċidu ferm u jaf xed jiġri madwaru u kien ikompli miegħek mhux bħal speċi jaqbiż lil barra ma rridx nara nies. So, 100% u li qal Marko l-aħħar, bniedem dejjem ferħan, bniedem illi meta jidħol f'kamra jdawwala bil-ferħ tiegħu. Id-bissima tiġa tiswa daqsmija, x'anke r-ritratti li qed nuru fuq l-iskrin stan, id-bissima hija waħda unika kif ukoll ir-rimarka hemmhekk in-neputi. Ħidmietu mażżaża, ħadd pjaċir ukoll nara ħafna filmati mill-arkivji li tellajna mill-arkivji tagħna tal-PBS għal matul din ix-xandira, filmati kemm minn meta naturalment dik il-ġurnata speċjali fejn saru wkoll isqof ta' Malta, però anke minn diversi forsi intervisti li kellna xorti nagħmlu tul is-snin. Jispikkaw elementi u filmati mdawwar ma' żgħażagħ anke uħud minnhom jilgħab il-ballun. Fis-seminarju tal-Arċisqof, x'kien l-irwol tiegħu hemmhekk, l-irwol forsi anke xi drabi mhux uffiċjali? Naturalment minn barra r-ritratti uffiċjali kollok ukoll dik il-ħidma minn wara l-kwinti, qabel ma ngħaddi għas-seminarju nirreferi wkoll għall-inizjattiva li kien jagħmel flimkien ma' dawk responsabbli fiħdan il-Knisja maż-żgħażagħ anke laqat ma' żgħażagħ li għandhom struggle mal-fidi, għandhom diffikultà ta' fidi, imma fl-istess ħin ħolqu spazju flimkien li fitxu ma fittix li għamela mod jisu qoddim il-ritratti u qoddim il-medja, imma biex joħloq konverzazzjoni jisma' l-mistoqsijiet. Fis-seminarju kien jiġi regolari, kważi darba fix-xahar, jiltaqa' ma' seminaristi individwalment biex isir jafhom, imma wkoll minn barra li qaddes il-qudisa lis-seminaristi darba f'xahar, kienu konna l-ispazju wkoll tal-permess tal-kelma tal-Alla. Aħna dejjem nistiednu minn barra li kultant immexxuhom aħna, nistiednu nies differenti u hija xi ħaġa regolari wkoll fil-komunità tagħna li konna anke lajċi, anke nisa li jiġu jispjegaw huma l-Vanġelu u jgħinuna nitolbu bil-Vanġelu. U niftakar anke xena hekk ħelwa li imbagħad hu kien jingħaqad magħna wkoll. U niftakar din ix-xena fejn din l-om iż-żewġa qiegħda tmexxina fl-ispjega tal-Vanġelu u qiegħed magħna u t-tifla ta' din l-om qiegħda tilab miegħu waqt li omma qiegħda tispjega. U għalija dik hija immaġni sabiħa ħafna għaliex hemm il-mument fejn hu qiegħed jgħaddi l-kelma u jagħti l-orjentazzjoni lis-seminaristi anke fejn hemm l-enfasi tal-ħajja spiritwali ta' kif inti twassal il-ħeġġa u l-imħabba tal-oħrajn. Imma wkoll b'dik l-umiltà tipika tiegħu li kapaċi jisma' jitgħallem joqgħod bil-qiegħda ħdejn ħaddieħor. Sena naqdu mal-kollega Claire Preka ta' Rum li tinsab barra l-Bażilika Minuri ta' San Domingo fil-Kapitali fejn hemmhekk ukoll titkellem ma' diversi nies li nġabru biex iselmu wkoll lill-Arċisqof Emeritu f'din waħda mill-waqfiet li se jagħmel propju fil-Kapitali qabel jasal fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Claire Preka ta' Rum hemmhekk qed titkellem ma' diversi nies li nġabru sabiex jagħtu tislima sabiħa lill-Arċisqof Emeritu. Nsellimlek Claire.
Insellim lek li hemm lilek lill-mistidna kollha u lit-telespettaturi ta' Television Malta li qegħdin magħna bħalissa. Kif kont qed tajt tajjeb inti li hemm bħalissa hawnhekk inġabru ħafna parruċċani ta' San Domingo. Tkellim daqsxejn magħhom, ħdejja fil-fatt għandi koppja, il-koppja mikallef li kienu u għadhom saftit ilu ħbib kbar ta' l-Isqof Emeritu Pawlu Cremona. U ħdejja wkoll fuq in-naħa l-oħra kif qegħdin taraw għandi lil Father Aron li huwa il-Pirjol tad-Dominikani tar-Rabat. Però tal-Birgu skużawni, però se nibda b'din il-koppja ħelwa hawnhekk għandi lill-Emir u lill-mara tiegħu Josephine illi kienu ħbieb u intom kontu qegħdin issemmu daqsxejn ta' kif kien jigwida liż-żgħażagħ, mentri fil-fatt dawn kienu żgħażagħ li kibru flimkien minn tfulithom. X'tajduli, x'memorji żwieħ għandkom? Il-memorja ta' Paul dejjem qatt ma nafu rrabjat, dejjem jitħaq u jipprova jikkalma l-affarijiet. Anke meta konna ninżlu, jiena kont immur il-lajsijom miegħu u kont San Ġagbu miegħu wkoll. U pereżempju wara l-lezzjoni ta' San Ġagbu li kienet ta' dottrina, konna ninżlu jiena u ħuħlinu Alla jaħfillu u missieru u konna ninżlu il-ground tal-futbol tal-belt nilagħbu l-futbol. Issa bħala plejer tal-futbol, għax għandi kurzita jena, kif kien dak it-tip ta' ambizzjuż u hekk ma jiskorjax jirrabja jew le? U kien jirrabja. Kienet tidher fih ma jorijiex. Kien jogos jiskorja u kien jogos jilab. Ġifieri he was very kif jgħiduha. Kien jilab u ma kienx sor loser. Issa s-senjura kienet qed tgħidli wkoll xi ħaġa vera ħelwa di. Illi sar riċentament kienu jmorru jżuru anke dan l-aħħar meta forsi saħħtu ma tantx daqshekk kienet tajba. Però anke hemmhekk għattinna li xorta kien ikun bitbissima u l-moral tiegħu. Le kien jiddejjem jitħaq kiex nidħol u ngħidlu all right Paul, l-ewwel net eċċellenza kien jgħidli le issa le għax aħna ħbieb. Imma mbagħad kien qed ngħidlu all right kien jgħidli dalwaqt nagħlquhom il-101 u bqajt niftakru bħala kappillan il-Gwarda Manġa, kien joħossib it-tfal, imma l-umoristiku tiegħu eżaġerat. U l-birthday dejjem niftakru 25th of January, il-konverżjoni ta' San Pawl. Għax kont ngħidlu wara kif semmejk Paul lilek. U kien jgħidli jiena waqgħet minn fuq iż-żiemel. Allura konna vera imma l-ħajja tiegħu inkredibbli. L-umiltà l-ikbar virtu li kellu, Iva, fil-fatt dik hija xi ħaġa li jgħid kulħadd, l-umiltà u daħqa li dejjem kellu tbissima fuq fommu. Ħdejja Father Aron, il-Pirjol ta' Dominikani tal-Birgu. Jiena bdejt nara daqsxejn il-ħajja li għaddejtu flimkien, inti kellek ħafna momenti speċjali miegħu. Tifkiriet li tista' taqsam magħna. Iva, jiena propju kont membru fil-komunità tar-Rabat, propju meta ritorna lura wara li ta' kien tar-reżenja minn Arċisqof ta' Malta, kien ġi lura l-kunvent magħna r-Rabat. U konna eċitati ftit u li issa ħajkonna il-Patri Pawl lura fil-komunità bħala huwa jibqa' isqof ġifieri imma tara l-umiltà tiegħu kif qed jgħidu s-senjuri li kien iqum minn fuq il-mejda waqt fir-refettorju kien inneħħilna l-platt minn qudiemna u ġabilna l-ikel kont ngħidlu Patri Pawl għax ma kienx irida eċċellenza mbagħad. Kienet jiena issa Patri Pawl issa magħkom ħukom fil-komunità. U kont ngħidlu għalfejn qed iġġibilna l-platti u daħna suppost inservu kun bagħad iż-żgħar aħna kien jgħidi lejxa ma tantx għandi paċenzja fuq il-mejda. Kien iqum imma jiena għandi hekk memorji sbeħ tiegħu wkoll waqt li qed nikteb it-teżi. Kont nkun fil-librerija fit-tard u kien jiġi fejn niġi li kien jaqgħod jagħmel il-kafè, kien jinteressa ruħu wkoll x'qed nikteb u fiex wasalt. U darba minnhom kien qalli ħaddum ġej u sejr fil-kurutur tar-Rabat għal-fotokopja li terġa' tiġi għalli hemm dik il-printer, għalli ma tantx nuża fil-kamra tiegħi, għalli aqbad uħuda u żalila. U dil-printer anke ġarrejta miegħi il-Birgu biex tibqa' tifkira tiegħu. Jiena wkoll kont l-aħħar wieħed li ordna. L-aħħar ordinazzjoni li jagħmel kienet l-ordinazzjoni ta' djakonat tiegħi kien fis-7 ta' Mejju 2016. Kienu wkoll li libisni l-pjaneta fl-ordinazzjoni presbiterali kif ukoll li kien prietka fil-prima messa tiegħi. U kull darba li kien jiġi l-Birgu meta kemm ili Pirjol issa l-Birgu tal-aħħar 6 snin, dejjem kien jgħidli kif jassal jgħidli issa fidejk, inti hawn il-Pirjol, jiena nobdik li tqabbadni ħanamel ħanilbes li tlibisni ħanilbes u kien jieħu pjaċir ħafna jiġi l-Birgu.
Fil-fatt aħna wkoll għandna il-baklu tiegħu tagħna s-salib pettorali biex jibqgħu tifkira tiegħu. Bħalissa qegħdin esposti wkoll fil-Knisja tal-Birgu. Imma jekk hemm xi ħaġa li vera tista' tgħid fuq Patri Pawl hija li kien ikona ħajja tal-karizma Dominikana. Jiena li hekk għalina żgħar, għalina l-Patrijiet iż-żgħar kien modell ta' kif tkun Dominikan. Il-predikazzjoni tiegħu, predikazzjoni attwali, mirquma, dejjem bil-karti żgħarek bit-tlet noti kienu jkunu u noti iktar taħtom, hekk kien jippreparhom l-omeliji. Imma anke l-umiltà u l-karità kbira jiena Rabat naf familji, koppji, nies żgħażagħ imkissrin anke bil-vizzi ta' droga li kienu jfittxuh fil-kunvent tar-Rabat. U ġieli kont ngħidlu, Patri Pawl, attent mhux forsi innaf qed jużaw il-flus, jgħid li laħabtu l-bib tiegħi jien se ngħinhom. U dik bqajt inġorra miegħi wkoll. Jgħid li jiena ngħinhom u mbagħad jara ħalla. Kellu dik is-sens tal-daw. U bqajt niftakar meta darba jekk inx darba ir-rabja. Għax ma kontx taraħ ir-rabja. Il-fatt kulħadd il-kull min kellimt kulħadd jgħid li dan ir-raġel isu qatt mar-rabja. Ma kienx ir-rabja, il-fatt li darba niftakar kellu l-quddisa ta' nofs il-lejl isla u George driver tiegħu li minn hawnhekk insellimlu l-George li kien ħabib ħafna viċin ta' Monsignor Paw Cremona li għalli nofs il-lejn neqes 20 u għadu maġġiex għalija għalli għantiru sal-isla dik l-unika darbek li rajtu ma xrit ikun fil-ħin. Tikka kemm xejn, jiena se jkolli nwaqfek hawnhekk Fader Aaron, nirringrazzjak u nirringrazzja anke lilkom il-koppja Mikallef għax kif qegħdin tindunaw wasal il-korteo funebri. Minn hawnhekk insellmilkom u nerġa' ngħaddi lejn l-istudju lilek Liam u lill-mistiedna tagħkom. Grazzi Claire, kif ukoll il-mistiedna tiegħek illi kellek għal dawk l-intervisti osra iżda illi jixdu wkoll il-virtujiet varji illi kien ħaddan hemmhekk l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona, il-virtu tal-umiltà. Dik il-mara, dik is-sinjura tkellmet dwar dan il-virtu li kien jixed f'kull azzjoni illi propju jwettaq. Hawnhekk qed naraw l-ewwel waqfa tista' tgħid tal-korteo funebri li telaq għal-ħabta tal-4:15 mill-isptar Mater Dei. Din se tkun l-ewwel waqfa quddiem il-Bażilika ta' San Dominku Porto Salvo il-Belt Valletta, folla numeruża hemmhekk tinġabar sabiex tagħti slima lill-Arċisqof Emeritu li miet fl-umur ta' 79 sena. Iktar tard ukoll il-korteo funebri se jkun qed jgħaddi minn triq il-Merkanti, triq San Dominku, fil-fatt Pjazza San George, triq ir-Repubblika qabel jgħaddi għal konkatedral ta' San Juan fejn hemmhekk se jkun espost fl-oratorju. Fil-fatt din hija l-ħirs issa illi waslet fit-toroq Gradilja tal-Kapitali waqfa quddiem din il-Bażilika Minuri fl-isfond hemmhekk tal-qniepen fit-transitu kif kienu tista' tgħid bejn nofsinhar u l-kwarta fejn il-knejjes kollha ta' Malta tislima lill-Arċisqof Emeritu indaqqu fi qniepen transitorji. Silenzju li verament itarrax, kif nistgħu naraw folla ta' nies li ħadmu miegħu, nies li kibru miegħu, kif smajna hemmhekk dak ir-rakkont mimli enerġija, l-enerġija li kien propju jixed fil-qadi ta' dmirietu l-Imħallef Emeritu Pawlu Cremona, folla illi tinġabar sabiex issellem lill-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona. Patri Pawl, kif kien iħobb ukoll u kif smajna hemmhekk mill-Perjol Zara, kif kien iħobb propju ħalli l-nies jirreferu għalih anke wara li waqaf mill-kariga wara kważi 8 snin bħala kap tal-Knisja f'Malta. Konna nisimgħu dik l-intervista, dik il-koppja li bdiet titkellem dwar kif kibru ma' xulxin mill-lob tal-ballun. Saħansitra anke l-Perjol semma element li anke n-nifuti tiegħu beda jitkellem fuq li qatt propju ma rajtu jirrabbja. Però laqatni ħafna il-komment ta' dik il-mara li qalet propju l-umiltà kienet l-akbar virtu li kien iħaddan. Jien li jolqotni l-ewwel jisu l-ispiritwalità tiegħu, jisu l-għażla tal-persuna ta' Ġesu tagħtu s-saħħa biex anke jipproċessa jiġifieri ma naħsibx li huwa bniedem li ma kienx iħoss, min jafu jaf li kien għadda mid-batija, ġarrab, kien weġġa wkoll. Imma kellu mbagħad din il-qawwa fih permezz tar-relazzjoni tiegħu ma' Ġesu li jittrasforma dik, ma jħallix issir qrusa ġewwa qalbu, li jirbaħ il-ħażin bit-tajjeb.
u naħseb li hemmhekk għandna x'nirċievu minn għandu bħala stil. Għet irtisemmi u koll li kien il-kap tal-Knisja f'Malta f'mument li għet jista' jqisu koll bħala transitorju. Kien hemm diversi sfidi li fit-tmun tiegħu tal-Knisja f'Malta il-Knisja kienet għaddejja b'diversi kwistjonijiet ejn insejħulhom transitorji u li nifosthom referendum tad-divorzju illi sfidaw l-status quo. Fi klimu stess, anke f'intervista li kien għamil ftit ta' snin ilu mal-kollega Glenn Falzon għal-programm Insights kien fisser referendum ta' divorzju bħala episodju illi eżawri għajjieħ. Kif kien jitkellem fuq dan l-episodju? Ħanajdlek, mus ħammur naqra qabel. Aħna nafu l-età kanonika meta isqof irid jirtira hija meta jalaq 75 sena. U minn xi snin qabel ma laħfillu l-Arċisqof Merċieqa wasal għal dik l-età bdiet l-ispekulazzjoni. Hemm min jgħid bdew il-manuvri. Ma dik ħallija. U ismijiet jiġu mxandra fil-gazzetti u daka. Jiena ngħid anka selective leaks, ġifieri l-ewwel isem li kien propju ta' sieħbu ta' Patri George. U ovvjament min jaf kif tintlab il-logħba jaf li dik saret apposta biex min ismu joħroġ fil-gazzetti żgur ma jsirx. Pawża għaxin nisimgħu din it-talba propju mill-Arċisqof. Ma' wieħed minn dawn iċ-ċkejknin għamiltuh miegħi. Il-kelma tal-mulej. Issa se ngħidu fl-Ingrin antifona jisimha Ospem Miram, Otama tal-Aġel. Hija antifona li aħna l-patrijiet inkantaw lil missierna San Dominku. U biha nitolbuh jieħu ħsiebna mis-sema. Kif kien wedna u stess li ħajjieħu ħsiebna iktar minn hemmhekk milli kif seta' jieħu ħsiebna hawn fl-art. L-antifona llum rridu isna ngħidu anke lill-Patri Pawl fil-waqt li nitolbu għalih, imma nitolbuh ukoll biex bħal missierna San Dominku wkoll jieħu ħsiebna mis-sema. Otama tal-Aġel li tajtom li dawk li kienu jibkuk u għedtom li wara l-mewt tiegħek fis-sema triħaw jisibuk. Wetta il-kelma ħanina li btalbek għajnuna tatina. Missier inti moni bis-seta saħħaħt il-marit u l-miġruħ. Zejjinna bil-grazzja ta' Kristu fejjinna l-mart kollu tar-ruħ. Wetta il-kelma ħanina li btalbek għajnuna tatina. Gloria lil-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Wetta il-kelma ħanina li btalbek għajnuna tatina. Nitolbu. U Alla. Int b'mod tal-Aġel issejħilna għall-istess tama. Nitolbu bil-ħnina għal-ħuna Patri Pawl Cremona biex lilu li f'din id-dinja ħabbejtu b'imħabba l-aktar kbira u rridtu jaħdik karità apostolika biex xandir tal-bxara tajba fl-episkopat tilqaw ħanin fil-paċi u l-għena miegħek. Bibnek Ġesu Kristu sidna li huwa li miegħek jgħixu jisalta flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatiħom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Istrieħ fil-paċi. Amen.
Fl-isfond ta' ċabċib kif ukoll niepen transitorji il-ħirs issa l-kortejo funibri jkompli jgħaddi minn diversi toroq fil-kapitali qabel eventwalment imbagħad jasal quddiem il-konkatedral ta' San Ġwan. Id-diskussjoni fl-istudju qabel ma minna dik il-pawża qasira sabiex nisimgħu dik it-talba kienet tiffoka lura għal numru ta' snin ilu qabel ma propju kien fit-tmun tal-Knisja f'Malta. Niftakar ngħidlek kienet bdiet l-ispekulazzjoni, niftakar darba kien Korpus 2016 s-sena u ltaqajna konna ħerġin wara l-funzjoni u mixjin minn Sadarjali. U għatlu aħna żewwa qed nisimgħu fuqek. Qabad lejdi, għalli fred, ħallini neqpa patri. Għatlu kif trid inti. U daka, mbatt. Kellu ċertu riluttanza taħseb? Ġifieri żgur ma fittixix, għax hu il-titli u dejjem fittex li jkun ta' servizz. Anka meta saret il-ħatra, il-nomina fil-kurja, kien għamel kentej u kien ikkwota l-Santu Wistin li aħna rridu nkunu pont illi jaqqa. Tiġifieri hu il-ħajtu kollha il-Ministeru tas-Servizz. U dik ma nbidilx hu. Ġifieri kien patri, kien kappellan, kien perjol, kien provinċjal, kien isqof il-fattur komuni kien dejjem bniedem ta' servizz biex nikkwota ġeneral Ġiżwita. A man for others. Fader Jimmy, kummenti konklusivi mnaħat jek qabel ninaqdu maktar kollegi li jinsabu din id-darba qudiem il-konkatedral ta' San Ġwan. Ekku, naħseb toħroġ il-kwalità anka ta' sempliċità, jiġifieri l-għażla anka tal-vot tal-faqar għażel li jgħixu anka fi stil ta' ħajja sempliċi li jfisser imma li jkollu determinazzjoni u għażla ċara għall-Vanġelu. Jiġifieri jekk kien hemm xi ħaġa li tmexxih il-qalbu, l-deċiżjonijiet, il-mod kif jitratta n-nies, kien li jħalli l-Vanġelu ta' Kristu jmexxih. Naħseb li dik kien il-frott li min jiltaqa' miegħu kien isib, li kien iħossu stimat b'dinjità. Fissret ukoll imbagħad anke xi jirċievi lura li llum wara naraw kif din fissret f'ħajtu li anke d-daqqiet li qala ittrasformhom anke permezz tal-maħfra tal-qalb ħelwa li kellu li mbagħad trasmetta paċi lil kull min iltaqa' miegħu. Fader Jimmy Bonnici, Alfred Grixti, grazzi ħafna tal-li kontu miegħi u mat-telespettaturi kollha ta' TVM għal din l-ewwel parti tad-diskussjoni. Diskussjoni fl-istudju tissokta dal-waqt, però ħaninaqdu mal-kollega Mario Mikallef li jinsab propju quddiem il-konkatedral ta' San Ġwan. Mario, insellimlek. Tislima lilek li jem kif ukoll it-telespettaturi kollha ta' Television Malta li qegħdin isegwu din ix-xandira diretta kif il-programm uffiċjali tal-funeral tal-Arċisqof Emeritu Monsinjur Pawlu Cremona issa beda, korteo tela aktar kmieni mill-isptar Mater Dei għamel waqfa hawnhekk fil-Belt Kapitali, fil-Knisja ta' Sittna Marija ta' Portu Salvu
u tad-Dominikani ġewwa triq il-Merkanti u issa jinsab fi triqtu biex jasal hawnhekk quddiem il-Knisja il-Konkatedral ta' San Ġwan. Fl-ispont qegħdin tisimgħu in-noti kibja tal-qniepen tal-Knisja Konventwali tal-Ordni illum il-Konkatedral ta' San Ġwan li joħolqu din l-atmosfera ta' soba u dispjaċir għat-telfa ta' Arċisqof maħbub, Arċisqof li ħabb in-nies u n-nies ħabbitu. Dan intwera mill-kummenti li smajna aktar kmieni permezz tal-kollega Claire Prekatarum. Imma anke kummenti li smajna hawnhekk waqt li nsabbu ġewwa Pjazza San Ġwan minn diversi nies li huma qrib l-Ordni tad-Dominikani, persuni oħra illi segwew minn qrib il-Patri Pawl, anke kien il-konfessur tagħhom, persuni oħra minn parroċċi fejn kien kappellan, Pietà Gwardamanġa, kif ukoll il-parroċċa tan-Nazzarjanu ġewwa ta' Sliema. U ħafna wkoll persuni minn Rabat fejn u tant kien joss il-mumenti li qatta fil-kunvent tad-Dominikani ġewwa ir-Rabat fejn eventwalment fuq xewqa tiegħu stess ser jindifen nhar is-Sibt kmieni wara nofsinhar. Miegħi nilqa' lil Fader Stefan Attart mill-Vigarjat tal-Liturġija tal-Arċidjoċesi ta' Malta illi nistiednu jispjegana ftit ukoll is-sinifikat ta' korteo funebri. X'inhu s-sinifikat, Fader? Bħal kull purċessjoni oħra l-idea ta' mixja tfakkarna illi aħna fuq din l-art temporani. Allura b'mod aktar speċjali korteo funebri fakkar sa mhux iktar il-mina għadda l-ħajja ta' dejjem imma l-inna li qegħdin hawn illi l-ħajja hija temporanja u li aħna bħala nsara imsejħin biex immorru lura fis-sema pajjiżna. Allura din il-purċessjoni titfakkar il-kull wieħed waħda minna li din il-ħajja fuq din l-art tgħaddi u li kollha rridu nidru quddiem il-ħalliq tagħna. Meħabba li kien Arċisqof, meħabba il-waqfa issa ġewwa Triq Repubblika Kantuniera ma' Triq San Ġwan tal-Ħers. Waqfa f'kantuniera partikolari. Għaliex? Għaliex hawnhekk hawn il-binja tas-soċjetà King Zone, waħda miż-żewġ banet fil-kapitali. Li tagħha Monsinjur Cremona kien il-patrun. Tiftakru bl-assoċjazzjoni li hemm bejn id-Dominikani, l-Ordni tal-Predikaturi, u din is-soċjetà mużikali. Fejn hawnhekk propju mal-gallerija iddendel ukoll inkwatru pittura tal-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona qegħdin jitwadbu l-wart b'simbolu wkoll ta' rispett. Lejn Arċisqof li kien mill-kapitali twielet hawnhekk, qatta tfulitu u żożitu hawnhekk u baqa' jħobb il-Belt Twelidu, il-Belt Valletta. Sakemm imbagħad issieħeb fl-Ordni tal-Predikaturi biex permessa dil-Ordni u għamel tant ġid fi knejjes differenti tal-istess ordni f'Malta u anke mbagħad kien ta' servizz għall-Knisja Kattolika fi snin li għamel bħala Arċisqof, jiġifieri bejn l-2007 u l-2014. Kważi 8 snin. Din il-kanturina tfakkarni wkoll f'xiena partikolari ta' Jannar 2007. Meta tant nies ġew hawnhekk u taw merħba lill-Arċisqof il-ġdid. Kif ħafna kienu jafuh Patri Pawl u stess baqa' jippreferi li jissejjaħ hekk. U minn din il-kantuniera kien sellem ukoll id-diriġenti tal-banda King Zone li kienu nġabru dakinhar fil-gallerija biex isellmulu. Mill-Ħers jinħareġ bil-mod it-tabut tal-Arċisqof Emeritu, insegwu l-preżenza ta' uħud mill-membri tal-Kapitlu Metropolitan. Għatta Monsinjuri li għaw preżenti hawnhekk illi ser ikunu qegħdin jakkumpanjaw il-korteo funebri minn din il-kantuniera għal ġewwa l-oratorju tal-Konkatedral ta' San Ġwan fejn eventwalment Monsinjur Cremona ser ikun espost għal pubbliku. Hija timexxi dan il-korteo Fader Michael Camilleri,
il-kappellan tal-parroċċa tal-Madonna ta' Porto Salvo u San Dominku hawnhekk fil-Belt, propju għaliex anke il-konkatedral ta' San Ġwan huwa fil-konfini ta' din l-istess parroċċa. U għalhekk meta jkun hawn ċirkustanzi bħal dawn, il-kortija jitmexxi minnu. Tislima tal-banda King Zone biex il-kortija jitlaq minn din il-kantuniera propju għal hawnhekk għal ġewwa misraħ San Ġwan. L-applaws tad-diriġenti tal-banda King Zone. Father Stephen, se nassistu għal żewġ mumenti ta' talb f'dawn il-jumejn partikolari ġifri il-lejla u għada qabel mbagħad mal-sibt ikollna l-Qudiesa Preżenti Katavre. Minn hawn ftit tal-ħin ieħor l-Arċisqof Monsignor Charles Cicluna se remexxi l-għasar tal-mejtin waqt li għada fit-8 ta' filgħodu se jingħad it-tifħir ta' sbieħ il-jum. Żewġ mumenti partikolari dawn. Importanti ħafna. It-talba tal-għasar fil-għaxija u t-talba tat-tifħir ta' sbieħ il-jum jingħadu mill-Knisja kuljum, ġifieri hija talba mhux tal-qassis biss, imma hija talba tal-Knisja kollha, ġifieri naf numru kbir tal-għajċi li jitolbuha kuljum. Hija talba bbażata fuq is-salmi, allura l-iskrittura, l-kelma talla. It-tifħir ta' sbieħ il-jum u l-għasar huma żewġ punti kardinali fil-ġurnata lina, ġifieri huma żewġ momenti importanti ħafna fejn wieħed irod ħajr lill-Alla ta' ġurnata ġdida, imma wkoll tal-ġurnata li tkun għadha kif għaddiet. Huma momenti ta' talb antikissimi, 2 minn 7 momenti ta' talb illi l-Knisja titlob kuljum. F'okkażjoni bħal din, f'ċirkustanza bħal din, aħna nitolbu wkoll għar-ruħ il-persuna li tkun għaddiet għal ħajja ta' dejjem f'dan il-każ l-eċċellenza tiegħu Monsignor Cremona. Il-kortija funebri issa dieħel ġewwa misraħ San Ġwan fuq quddiem il-kappellan tal-parroċċa ta' Sittna Marija ta' Porto Salvo u San Dominku Father Michael Camilleri segwit minn membri tal-kapitlu metropolitan. L-aħħar jimxi Monsignor Paul Carmel Vella, rettur tal-Konkatedral ta' San Ġwan, it-tebut tal-Arċisqof Emeritu Monsignor Paolo Cremona, membri tal-Ordni tad-Dominikani, l-Arċisqof, l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Charles Cicluna u familjari tal-istess mibki Monsignor Cremona. F'dawn il-jumejn ukoll se tingħati t-talba tar-Rużarju fl-oratorju darbtejn b'mod organizzat il-lejla fis-7:30 li ser titmexxa mill-familja Dominikana, ġifieri mill-patrijiet, minn ħutu l-patrijiet Dominikani, u għada fl-istess ħin minn Monsignor Arċisqof Charles Cicluna. Preżenza wkoll fost il-familja Dominikana l-Arċisqof Emeritu ta' Tirana Durres fl-Albanija Monsignor George Frendo, ħabib u kollaboratur kbir ta' Monsignor Cremona, flimkien ħadmu f'diversi uffiċċji, saħansitra kitbu kodba flimkien hemm mill-inqas 4 pubblikazzjonijiet bejn iż-żewġ isqfijiet flimkien. U l-provinċjal tal-Ordni tad-Dominikani Patri Vince Mikallef. Father Stephen, fil-jumejn li ġejjin ser ikun hemm mumenti fejn l-Arċisqof Emeritu ser ikun espost għall-qima tal-pubbliku. Għaliex? Hija tradizzjoni antika tal-Knisja illi l-isqof illi huwa l-arus tal-Knisja, għalhekk dakinhar tal-ordinazzjoni tiegħu jitlibbes anki ċ-ċurkett, tant il-Knisja tal-bidu meta kien imut l-isqof kien jgħidu romlot il-Knisja. Allura kif anki jitlob iċ-ċeremonjal tal-isqfijiet tal-lum, l-isqof għandu jkun espost għall-qima tal-poplu, għat-talb tal-poplu biex aħna l-Knisja illi hu kien miżewweġ lilna nitolbu għalih għall-mistrieħ ta' ruħu u anki biex aħna narfu l-għaqda l-komunjoni kemm sabiħa. Illi biċċa minna issa marret il-ġenna. Għaliex aħna flimkien niffurmaw knisja waħda, familja waħda, il-ġisem mistiku ta' Kristu. Kull wieħed minna li għaddi għal ħajja ta' dejjem biċċoħra mill-knisja tmur fis-sema pajjiżna. Allura għalkemm aħna bdieqa għax inħossu l-firda, imma fl-istess ħin hemm element ta' ferħu kollha għaliex nafu li parti minna diġà tinsab issa fil-ġenna. L-Arċisqof Emeritu ser ikun espost tal-qima tal-pubbliku il-lejla bejn il-5:30 u 8:30 ta' filgħaxija, imbagħad għada prattikament il-ġurnata kollha, mid-9 ta' filgħodu sa 8:30 ta' filgħaxija. L-aħħar riflessjoni minn għand Father Stephen Attard, il-motto tal-Arċisqof Cremona kien ħejju t-triq għal mulej.
Father Stephen, kif tara li dan jinkwadra mal-viżjoni tal-Episkopat ta' Monsignor Cremona u l-mument li nisabu fih illum il-passaġġ minn din id-dinja għal ħdej l-ħallieq? Jena jolqotni ħafna dak li qal darba l-isqof Cremona, Arċisqof Cremona stess, meta ġurnalista staqsieħ qallu ma tinkwitax li n-numri fil-knejjes dejjem jonqsu. U b'dik il-ħlewa, b'dik id-bissima u bit-tranquillità għax mimli bil-fidi għal ma ninkwitax għax Ġesu beda l-Knisja tiegħu b'tużana nies l-apostli li kienu bnedmin dajfa u fraġli bħalna. Din it-tranquillità għax kien mimli bil-fidi naraħ illi eċa sewwa fil-qadi tal-missjoni tiegħu illi verament ħejja triq tal-mulejl ta' ma' ħafna nies kien ikun jaf xi ħadd l-isptar kien imur kemm żewweġ koppji kemm għammet kemm iltaqa' ma' nies bi problemi ġieri kien dejjem lest illi ħejji triq verament tal-mulej biex bil-preżenza tiegħu bil-ħajja tiegħu bniedem jiltaqa' mal-mulej stess. Father Stephen Attard, nirringrazzjak ħafna. Issa ndawru ħarsitna għal ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan. Id-diskussjoni ser tkompli wkoll fl-istudio immexxija mill-kollega Liam Carter infakkar illi l-lejla l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona ser ikun esposta għal qima tal-pubbliku sa' 8:30 fil-għaxija. Għada ġurnata sħiħa hawnhekk fil-Konkatedral ta' San Ġwan bejn id-9 ta' filgħodu u 8:30 ta' fil-għaxija biex imbagħad is-sibt filgħodu fid-9:30 tibda ċelebrazzjoni ta' quddiesa preżente katafere. Il-ġurnata ser tkun it-22 ta' Marzu. Ġurnata partikulari wkoll f'ħajjet l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona għaliex fit-22 ta' Marzu tal-1996 jiġifieri 56 sena ilu huwa kien ġie ordinat saċerdot. 56 sena ilu propri fil-ġurnata tal-funeral tiegħu. Tal-aħħar tislima li il-poplu Malti, Gvern u Knisja flimkien qegħdin jorganizzaw din l-aħħar tislima lill-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona. Tislima lilkom minn quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan fidejk issa li Istrieħ fil-paċi. Amen. Grazzi hemmhekk lill kollega Mario Mikallef kif ukoll il-mistieden hemmhekk li kellu spjega pjuttost dettaljata ta' xi jfisser li qed naraw issa il-Monsinjur l-Emeritu l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona espost tal-qima tal-pubbliku illum kif ukoll għada qabel il-funeral tas-sibt. Aħna fl-istudju wkoll issa inaqdu aktar mistiedna Father Charles Tabone, Father Colin Apap, grazzi ħafna tal-li sibtu l-ħin u naqattu magħna u flimkien qed insegwu din ix-xandira diretta illi wasletilna minn diversi bnadi mill-isptar Martyr Day sa fl-aħħar issa propju hawnhekk fl-oratorju tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Magħkom xtaqt nitkellem ħafna fuq il-legat. Matul din ix-xandira smajna fuq il-virtu tal-umiltà, l-imħabba kbira li kellu lejn il-proxmu, l-imħabba li kellu wkoll lejn ħutu l-patrijiet, l-imħabba insomma lejn il-komunità kollha, l-imħabba lejn iż-żgħażagħ ix-xogħol fis-seminarju, però fi kliemkom stess, lim taħsbu huwa l-akbar legat li ħajħalli l-Knisja f'Malta? Il-qdusija. Jiena għalija fija Patri Pawl kien raġel qaddis. Ili nafu 50 sena. Ġifieri meta dħalt fl-ordni jien kien għadu żagħżugħu. Għaliex għadu laqqas għal 80. U dejjem nafu bħala raġel spiritwali ħafna. Sirt nafu hemm jiena meta dħalt fl-ordni sirt nafu. U s-sur Mastax hekk insejħulu dak li jieħu ħsiebna għalinna issa għażlu konfessur illi anka jkun id-direttur spiritwali tagħhom. U jiena mill-ewwel għażilt il-Patri Pawl. Għalfejn?
naħseb jien issa li għadda żmien għax qed ngħidlek ma kontx nafu. Fin itqajt miegħu meta dħalt il-kunvent. Kien il-perjol dak iż-żmien kien għadu żgħar. Ġibidni. Jiġifieri jien naħseb il-qdusija tiegħu ġibditni. U jiena konvint li kien qaddis. Għaliex anke n-nies għarfitu bħala qaddis. Għax in-nies għandha is-sitt sens. Għandna 5 sensi, jekk ngħidu hemm sens ieħor. Moħħbi ma jidirx dak li bih tħoss. U n-nies ħassew minn dejjem illi Patri Pawl kien qaddis. Jiena bqajt sorpriż, fil-fatt ikkommovejt ruħi meta rajt l-istess traġitt imma darba bil-karru tal-mejtin, mhux bil-karozza mikxufa u Patri Pawl ferħan jitbissem jilqa' n-nies. L-istess traġitt bil-Knisja tagħna ta' San Dominku l-Portu Salvu l-Belt sal-Konkatedral ta' San Ġwan. Kemm kien hemm nies? Ħafna fil-fatt il-filmati. F'gata. Il-filmati li tellajna mill-arkivi propju jixdu dan li titkellem fuq u inti nies ta' kull età. Kenna nneħħu il-fjuri minn fuq il-karozza. Imlewa, kulħadd gallarijiet mimlijin binni. Għaliex? Għaliex? Mhux l-ewwel isqof li sar Malta. Għaliex in-nies indunaw ma kienux jafuh daqshekk nies il-Patri Pawl. Għax kien jgħix ħajja pjuttost moħbija. Kien jagħmel ħafna ġid u jippriedka u jagħmel konferenzi. Imma żgur ma kienux jafuh daqshekk nies daqskemm deru fil-jum tal-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Jiena nemmen opinjoni tiegħi illi n-nies ħassew li dak raġel qaddis u ridu jmorru, jisellmulu u jifirħu miegħu u jgħidulu xi pjaċir għandna li inti sa tkun l-Arċisqof tagħna. Pawża qasira mid-diskussjoni kif issa l-Arċisqof ta' Malta se jkun qed imexxi l-asar tal-mejtin. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kantaw flimkien lil-lum. Sultan Awi Christus idna in farah tal-mew is-saltna biex is-sebba lil-missira u tikbir għalina fidejna biex
himna lesti, Anus helum itlum miek. Finisri udam il-ana, Ashita fim hallef tayyeb, Nibil haba fi disriha, Ibna trinita adisa. Noqogħdu bil-qiegħda. Paġna 3. Jħarsek il-mulej minn kull deni u jħares lek ħajt. Daw kienu filmati diretti li jaslu lilkom grazzi għal crews tal-PBS li jinsabu f'diversi bnadi tal-kapitali, filmati diretti mill-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt Valletta, hemmhekk Monsignor Paolo Cremona, espost għal-qima tal-pubbliku llum sa 8:30 ta' filgħaxija propju fl-oratorju faċċata hemmhekk mal-opri ta' arti ta' Caravaggio. Fader Colin, ħuna nitkellmu fuq il-legat tal-Arċisqof Emeritu. Fi kliemek stess, x'inhu il-legat li taħalli l-Knisja f'Malta? Il-Knisja ma tagħmilx qaddisin. Però il-poplu bħalma semma Fader Charles għandu dak is-sixth sense li jinduna meta persuna hija ġenwinament qaddis. Jiena m'iniex hekk. Imma meta l-Papa Giovanni Paolo II miet, Vox Populi kienet Santo Subito. U fil-fatt hekk ġara, imbagħad ftit wara l-Knisja naqset il-żmien biex tiddikjara qaddis u dikjaratu qaddis. Bajt mistaġeb meta kont naf ħaniġi ftit sigħat ilu. Imma meta sirt naf ċerti nies li kienu jafu li ġej, per esempio Tonio tal-Polsa ċittadin, qabel ma tħalt, għalli ħatmur titkellem fuq Patrik Cremona. Għatlu iva, kif taf? Il-kelma ma lajr tiġrija. Għalli imma kulħadd iger li jirrakkonta stejjer fuq dan imbirek Patri. Irrakkontali meta kien hemm festa nazzjonali tal-bidu tal-ġimgħa l-kbira xi ħaġa. Il-Via Sagra. U l-Via Sagra u l-Arċisqof insista li hu mill-flusu iħallas il-qaq lill-immigranti li kien hemm preżenti. Dan kien Paolo Cremona, sempliċi fis-silenzju. Però l-iktar għalija, l-iktar kobor illi dal-bnidem għandu kien il-fatt illi jina nixili namillu nasib l-aħħar intervista għal-Radio Malta. Konsensaqsik fil-fatt għaliex qabel bdejna din xandira kelli xorti nisma din l-intervista li possibilment jafija l-aħħar intervista mal-mezzi ta' xandir. Intervista twila, di stil tijak fejn tkellimtu fuq diversi affarijiet, pero kien hemm ċertu ngħidu l-hom episodji li ħadd pjaċir nisma' wkoll kummenti riċenti fuqhom. Din l-intervista ħadd tiġi trasmessa fuq Radio Malta wieħed nofsija qabel il-funeral ta' nhar is-Sibt. Ġieli tibda fit-8:30 ikun isser żmal, 8:30 sa' 9. U li tisma' lilu stess jirrakkonta. Kien f'wheelchair. U għamel 3 xhur l-isptar da. Ġieli kienet pratikament l-aħħar intervista li ta' fid-dar ta' Kleru. Ma dik is-serenità li kellu. U hemm tara il-kobor ta' persuna. Meta tkun għaddejja minn żminijiet diffiċli u tinsa lilha nifisha biex tħobb il-ħadd ieħor. Jiġifieri għalija dan hu Paolo Cremona, il-bniedem li kapaċi jaħseb ħadd ieħor
Grixti għal kien bniedem ta' servizz l-oħrajn. Dak kien Pawlu. Jiena meta kelli bżonn insifer l-Ingilterra biex nagħmel kors permezz tal-Arċisqof għalli mal-ewwel iva, jiġifieri kien jinteressaħ isek meta tkellmu kien isek l-unika persuna li teżisti fil-ħajja. Int biss. Dan kien Pawlu Cremona. U nista' nirrakkontalek ħafna stejjer ta' nies li qaluli. Pereżempju nirrakkontalek storja illi ta' persuna li kellha bżonn tagħmel operazzjoni biex minħabba s-sesswalità tagħha, mhux se nidħol fid-dettalji, imma l-Arċisqof mhux biss qed jismagħha, qed jifhimha tal-appoġġ, akkumpanja, imma wkoll ta' flus biex tagħmel din l-operazzjoni. Dan kien Pawlu Cremona. Minna rebda storbju, minna rebda li toqgħodni wkoll fuq Pawlu Cremona huwa meta kien fiktar momenti dajfin. Niftakar kont mort il-ħattart fejn kien joqgħod ma' grupp ta' assisin. Dan ukoll interessanti l-għażla li għamel biex jgħix tista' tgħid fil-komunità xi ħaġa pjuttost differenti li minn kif sar qabel din l-għażla personali tiegħu. U kien qalbu kienet fil-komunità, l-komunità kien iħobba wis bħala patri. U kien qalli lili qalli ħajkun diffiċli bħala isqof li ngħix mingħajr komunità. Mbagħad ġitu l-idea li jagħmel komunità illi jistaqsi numru ta' assisin, ta' dioċesi biex joġobhom joqogħdu fl-istess dar miegħu u jkunu jistgħu jitolbu flimkien u jkunu anke wens ta' xulxin kif titlob kull komunità. U l-iktar ħaġa sabiħa f'dal-momenti kien fl-iktar momenti diffiċli. Meta kien għaddej minn żmien ta' saħħa mhux tant tajba, u niftakar mort nkellmu għamil li hekk bħal speċi u ftehmu li joħoduh jom biex idarruh. Dan kien Pawlu Cremona. Bidem normali, bil-mart tiegħu kollha. Lili. Kont jiena close tiegħu il-assisin kellu burnout, kien għajja, mhix bil-forsi kont ngħidlu, Pawl, bil-mod qed taħdem wis, kien jagħmel dawk il-visti pastorali, idum sa tard bil-lej anke sa nofs il-lej għax ma kienx jaf jgħid ħanieqaf. Hekk kien nies iridu jkellmuh, kien joqgħod hemm u jismagħhu. Eżatt. U għajja. Kif tista' l-Knisja żomm ħaj dak li ħadem għalihu fost l-oħrajn naħseb elementi li spikka llum mid-diversi mistiedna li kellna minn nies li kellimna fit-toroq tal-kapitali, l-umiltà. Kellu tliet modelli Pawlu Cremona. L-ewwel il-Ġesu Kristu li kien iċ-ċentru ta' ħajtu. It-tieni San Dominku, ovvjament, u it-tielet il-Papa Ġwanni 23 li ju kiteb teżi propju fuq it-talim tiegħu. Fuq il-paċi, il-paċi fil-Papa Ġwanni 23. Kien bniedem sempliċi, ma kienx bniedem komplikat, ma kienx teologu li jaqla kontroversi, kien bniedem. Imma bħala teologu jiena għallimni l-morali, kien teologu profond. Ma kienx jaqla kontroversi, ma kienx it-tip. Imma anke l-għażla tiegħu ġifieri fil-bidu ta' dan il-programm tkellimna fuq il-paċi, teżi tiegħu, teżi ta' filosofija u teoloġija li iċċentrat fuq l-idea tal-paċi, tema li kif nistgħu nisimgħu u naraw illum għada relevanti ħafna, però anke din l-għażla jisu li jifoka l-istudji tiegħu fuq il-paċi intom li ta' fuq sew mill-qrib. Kif tispjegaw? Kienet fiq ta' u kien bniedem ta' paċi meta tiltaqa' miegħu jikkalmak. Iġalek tħossok seren, iġalek jgħinek biex tgħix fil-paċi. Għaliex hekk kien, għax kien maqgħud ħafna malla. Kien bniedem ta' talb, kien bniedem illi kellu lil Ġesu Kristu fih. Pawza mid-diskussjoni, ħalli noħodkom għal-feature illi propju preparajna servizz tal-aħbarijiet illi għandu l-isem ta' minn fom Pawlu. Dan huwa uħut mill-intervisti, uħut minnhom l-aħħar intervisti li kien ta' l-xandir pubbliku. Nisimgħu wkoll dan is-servizz u naraw ukoll. Jien għamilt din id-deċiżjoni quddiem Alla għaliex saħħti marret lura. U għalhekk inħoss
li aħjar ikun xi ħadd ieħor li jmexxi l-Knisja Għażiża ta' Malta. It-18 Ottubru tal-2014 fl-età ta' 68 sena Monsinjur Pawlu Cremona jħabbar li mhux sa jibqa' Arċisqof. Il-Papa Franġisku laqa r-riżenja tiegħu. Nirringrazzja lil Mulej għat-tajjeb li stajt għamilt. Nirringrazzjah ukoll għax bat li ħafna nies li jenuni. Ibqgħu żgur li f'qalbi għandi l-poplu kollu Malti u b'mod speċjali l-Knisja ta' Malta. F'qalbi m'għandi l-ebda rankura l-ħadd. Jien minn issa nofri lil innifsi għas-servizz tas-suċċessur tiegħi. Monsinjur Cremona mexxa l-Knisja f'Malta l kważi 8 snin. Ġie konsagrat isqof nhar is-26 ta' Jannar tal-2007 f'ċelebrazzjoni li rat preżenza kbira ta' nies fil-belt. Fosthom missieru Joseph u ommu Josephine. Jiena għalkemm bil-biża' quddiem din il-missjoni tant kbira, nixtieq f'isem il-Knisja inrot ħajr lill-Alla. Meta Sistin ilu ċelebra l-50 sena saċerdot, inniseġ fi ftit kliem il-viżjoni ta' ħidmietu bħala nisrani. Jiena magħkom, jien nisrani, għalikom jiena raj. U f'din il-ġurnata nixtieq nirringrazzja lill-Alla flimkien magħkom għax jien nisrani magħkom. Imma mbagħad nirringrazzjah għaliex tani grazzja kbira li nkun nista' inservi naqdi lill-poplu tiegħu. Jibqa' mfakkar għall-umanità tiegħu. Noqgħod nirraġuna jien ta' tiddejqux tirraġunaw hekk biex taħsbu iktar fil-fond. U f'waħda mill-aħħar intervisti li tal-TVM News fil-programm Insights imxandar f'Deċembru 2018 istqar li wara r-riżenja tiegħu talab l-għajnuna ta' psikjatra u għadda messaġġ ta' kuraġġ għal min jgħaddi minn mument ta' sfida fil-ħajja. U qed ngħidha din mhux biss għalija ħalli għax naf li hemm stigma u jien forsi ngħid u jekk l-Arċisqof Cremona ma ddejjaqx imur jekk inti tħossok mafus tibqax tbati. Jekk tħossok mafus tibqax tbati. Verament Fittex l-għajnuna. Fittex l-għajnuna. Tistħix. Relevanti anke fil-pariri li ta' nafu li l-kriżi tas-saħħa mentali hija kriżi li d-dinja kollha titkellem fuq. Fil-fatt jiena rajtu fl-iktar mument meta mort nkellmu u għalli jara fiex wasalt pa' speċi u kellu l-kuraġġ li jitkellem pubblikament. Għall-ewwel ma kontx ngħid eżatt imma u għadda minn kriżi mentali bħal ħafna nies oħra li jkunu overstressed u xorta waħda baqa jagħti servizz. F'dak is-servizz hemmhekk rajna nistgħu ngħidu tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet li matula kien tħabbar illi fil-fatt ġiet aċċettata r-riżenja tiegħu, rajna wkoll intervista mal-kollega Glenn Falzon hemmhekk għall-programm Insights, però ħareġ element li ddiskutejni anke matul dan il-programm u għadkom kif semmejtu inti Father Charles li kien ejja bil-visti pastorali li kien jagħmel, però kien fisser ukoll referendum tal-2011 bħala episodju li qajjieħ. Ma kien jgħid lil ħadd, konna ngħidulu, imma kulħadd ikun jixtieq li jżewġu l-Arċisqof. Inti ma tistax iżżewweġ il-kulħadd. Imma ma kien ħallihom la jifirħu la jieħdu pjaċir, ħallihom inferrahom. Ma kien jgħid lil ħadd. Meta ħabbar ir-reżenja tiegħu għal-kelma illi tfisser ħafna u turi il-qdusija tiegħu. L-Arċisqof Cremona ir-reżenja għax kellu pressjoni. Ġifieri ma qabx filgħodu qal jiena mort lura b'saħħti u ħan irreżenja. Le. Kien hemm xhur illi saritlu pressjoni diretta u indiretta u iktar waġġatu l-indiretta biex jirreżenja. Debu waslu l-messaġġ inti mhix tajjeb biex tkun Arċisqof. Għax għajjien, għax marit. Ma kienx marit, kien għajjien.
etnajċ għallu il-psikjatra. Kif kien jitkellem dwar dan l-episodju? Mek smajna nistgħu ngħidu. Din nixtieq ngħid għax jgħaddi l-ħin. Kienet saritlu pressjoni, le, kien jibki. Kien iweġġa ħafna. Jiena kont immur naraħ u kont immur fil-kamra tiegħu għax. Rbib, sew. Darba nsibu bil-gazzetta f'idu jibki. U jien nibki miegħu. Għalli, ara xamlu li ċal. Qatt ma weġġajt il-ħadd. U veru, kellu mħabba kbira lejn il-qassisin, imma enormi. Alla ħares tajdlu kontra qassis, għax jibda jinnervja, speċjali xettajtek, il-qassisin jagħmlu tanġi. U beda jibkera xamluli. Imma mbagħad ew tidher il-qdusija tiegħu. Meta għamel dak l-indirizz tar-reżenja qal uża l-kelma Taljana u għamilha bil-Malti. Għal jien m'għandi ebda rankur għal ħadd. U rankur ħada mill-kelma rankore mit-Taljan li tfisser resentment. U kieku bil-Malti wieħed jista' jagħmilha jien m'għandi f'qalbi għal ħadd. Mhux nżomm f'qalbi għal ħadd. U veru hekk għamel. Jiġifieri bil-qdusija tiegħu għax tkun qaddejs. Biex tasal għal xi ħaġa bħal din, irid ikollok il-grazzja t'Alla li jtielek bil-qawwa tas-salib ta' Ġesu Kristu li miet biex jeħlisna mill-iskjavitu ta' dnub u minn dawn l-affarijiet il-mibeda, ir-rankor, is-sens ta' tpattija, ir-resentment, li nżomm f'qalbi għal xi ħadd li ma ninsiex li għamil li l-ħsara, li ma ninsiex illi għamil li pressjoni biex nirreżenja mir-Arċisqof. U kien jidher fih għaliex kellu wara l-irreżenja serenità kbira. Jien m'għandi ebda rankur għal ħadd. Biex tasal biex tajda u tgħixha trid tkun qaddejs. Aħna ngħidulhom il-virtujiet eroiċi. Mhux veru, Fader Kone, ġifieri il-Knisja tibda il-proċess biex tagħmlek qaddejs illi jiena żgur fil-kasta hija Pawlu sa jibda. Biex tibda billi tiddetermina li hemm virtujiet eroiċi. U dan huwa eżempju ta' virtu eroika u kbira f'Patri Pawl. Illi jiena nħobb il-kulħadd bil-qis tas-salib ta' Ġesu Kristu. Li minn fuq is-salib l-ewwel kelma li qal aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. U l-Arċisqof Cremona bħal Kristu, bil-qawwa ta' Kristu li ġejja mis-salib tiegħu, qal wex wara li bispiċċa mill-Arċisqof jien ma nżomm f'qalbi lil ħadd, naħfer il-kulħadd u ninsa u vera ħafer u nesa. Kommenti konklusivi. Veru il-qatt musmar li forsi ma nidux gost nitkellmu propju llum, imma fil-Knisja jiġru. Disgrazzjatament. U jiġru minn ambjent fil-Knisja. Anka l-Papa Ġwanni 23 kellu kardinali li ma kinux jaqblu miegħu u tturmentawh. U hekk għamel dak li kien l-oppożizzjoni u jitturmentaħ se jaħlu fil-mument ta' mewtu biex jgħidlu jħobbu u jaħfirlu. U għalhekk huwa għalija modell, jiena ma nafx tfisser tkun mentally sick. Però kien hemm żmien f'ħajti, milux ħafra ta' xi sena u nofsilu, fejn għaddejt minn mument ħassejtni isni bi breakdown. U propju f'dawk il-momenti tindurna men jimpurtaħ minnek, minn qiegħed miegħek, minn lest li jgħinek. U il-fatt li Patri Pawlu Cremona, kellu dan kuraġġ jgħid ħares jien ukoll għaddejt minn żminijiet diffiċli fejn jidħol il-mart mentali
U li jagħmilli ħafna kuraġġ. Għax rajtu li ma kienx hemm fejn tajt kontrih, imma xorta sab nies li jħobbuh, kellu ħafna nies li jħobbuh. U ħafna nies li jaqbżu għalih. Imma fil-Knisja ngħaddu minn dawn is-sitwazzjonijiet, disgrazzjatament, u minn suppost li jgħin f'dawk il-momenti ma nsibhomx. Irrid insemmi persuna jien li nagħmlu ġustizzja magħha. George D'Amato. Kien driver tiegħu, imma ma kienx driver tiegħu biss. Kien jieħu ksibu il-ħin kollu. M'għaddiet ġurnata li George ma marx jarah kemm meta kien l-isptar u kemm meta kien id-dar tal-kleru. Kien imur jarah kuljum. U meta kont tgħidlu xi ħaġa pereżempju hekk prattika, darba minnhom għatlu m'għandekx naqra ta' television imqar id-dar imqar biex tara l-aħbarijiet għall-issa ngħid il-George. Ta' min isemmiህ il-George. Għax għamel ħafna miegħu George. Nixtieq insemmi wkoll Patri Sieħbek illi kien isu id-diju d-dew miegħu. Qed ngħid tal-Patri George Frenda. Daħlu fl-ordni fl-imkien. Pratikament eżatt għamlu il-mixja fil-ħajja Dominikani fl-imkien. U kellimt id-dolodu qabel ma ġejt hawnhekk, għatlu kieku xtajt intajt. Għaliex inti ngħid, għalli kien il-krozzi tiegħi u tlift Lil-xulxin jissapportjaw. Tant kienu jħobbu l-xulxin li din hija ħajja ta' komunità. Fraternità li ħarġet. Mhix faċli ta' tgħix f'komunità. Jien nixtieq nispiċċa billi ngħid bħalma qalu in-nies għal Giovanni Paolo II, Santo subito. Fader Colin Tavone, Fader Charles Tavone, Fader Colin Apap, grazzi ħafna tal-li kontu maħna din it-tieni parti din xandira speċjali brabta mal-programm tal-funeral tal-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona. Aħna ġejna fit-tmiem ta' dan il-programm. Grazzi ħafna tal-li kontu maħna. Ningrazzjakom tal-ħin kif ukoll tal-attenzjoni tagħkom biex nagħlqu din ix-xandira ejja naraw servizz illi propju ix-xandar u li jiġbor ukoll kemm ħajjet l-Arċisqof Emeritu kif ukoll ir-reazzjonijiet ta' l-ogħla awtoritajiet. Il-Knisja f'Malta tinsab fruttu wara li kmieni l-erba' filgħodu tħabbret il-mewt tal-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona u miet fl-età ta' 79 sena fl-isptar Mater Dei. Fl-istqarrija, il-Gvern qal li l-aħħar tislima lill-Arċisqof Emeritu ser tingħata b'funeral li se jiġi organizzat mill-Istat u mill-Knisja nhar is-Sibt li ġej. Il-Qudiesa Presente Katavere ser tiġi ċċelebrata fid-9:30 ta' filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-Gvern qal li l-Prim Ministru Roberta Bela tkellem mal-Arċisqof Charles Cicluna fejn intlaħaq bili l-funeral ta' Monsignor Cremona jkun organizzat mill-Istat u mill-Knisja. Dan ser isir b'rikonoxximent għas-servizz ġenerus l-Arċisqof Emeritu ta' lis-soċjetà f'Malta. Il-Gvern ħabbar ukoll li s-Sibt se jkun jum ta' luttu. Il-mewt tal-Arċisqof Emeritu waslet għal bosta reazzjonijiet. L-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, partiti politiċi u assoċjazzjonijiet selmu l-memorja tiegħu u waslu l-kondoljanzi lill-Knisja f'Malta, lill-Ordni tad-Dominikani u lill-membri tal-familja tiegħu. Il-President Miriam Spiteri de Bono qalet li Monsignor Cremona mexxa l-Knisja f'Malta bħala Arċisqof b'imħabba u umiltà u jibqa' mfakkar għal ġid li għamel fis-silenzju matul aktar minn 50 sena ta' servizz fih dan il-Knisja. Il-Prim Ministru Roberta Bela stqar li l-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona kien saċerdot twajjeb li mexxa l-Knisja b'umiltà u b'imħabba u jibqa' mfakkar għal ħidma fil-komunità mhux biss fix-xogħol pastorali tiegħu bħala raj spiritwali tal-Arċidjoċesi imma anke qabel. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li l-poplu Malti tilef għaddej twajjeb li ħabb u għamel ħafna ġid ma' kulħadd mhux biss bil-kelma u bl-eżempju imma wkoll bit-tbissima ġenwina tiegħu. L-Speaker Angelo Farrugia fisem il-Parlament qal li l-mod kif l-Arċisqof Emeritu Paolo Cremona dedika ħajtu għal fidi, il-karità u l-komunità Maltija ħalli legat li jibqa'. L-Arċisqof Charles Cicluna iddeskriva lil Monsignor Cremona bħala eżempju sabiħ ta' rajt tajjeb u refera lih bħala bniedem ġwejjed, għaref u umli li ħabb lill-poplu u ta' ħajtu għalih. Dwar is-sitwazzjoni ta' saħħtu l-Arċisqof Cicluna, innota li Patri Pawl kellu wkoll l-umiltà jaċċetta il-mart u jilqa' sitwazzjonijiet diffiċli li għadda minnhom.